Il-ħadd filgħodu ġiet iċċelebrata qudiesa solenni fl-okkażjoni tal-ftuħ tal-festi tal-150 sena bit-twaqqif tal-ewwel banda tal-Belt Valletta, is-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallett, fil-Kolleġjata ta' San Pawl Nawfraġġju fil-Belt Valletta. Din il-qudies kienet immexxija mill-Monsinjuru Rettur tal-Konkatedral ta' San Ġwan, Paul Carmel Vella, flimkien mal-kapitlu tal-Kolleġjata u r-Retturi tal-Knejjes tal-Belt Valletta. Waqt l-omelija l-Monsinjur Paul Carmel Vella għamel referenza l-egoizmu tal-bniedem li ħakem kull soċjetà li teżisti u kaġun ta' dan bħalissa qegħdin jinqatlu eluf ta' persuni innoċenti kemm fil-gwerra li qed tiddomina l-Vant Nofsani kif ukoll l-avvanzi Russi fuq l-Ukrajna. U insista li s-soċjetajiet tal-bnedmin qegħdin jikkrollaw. Dan anke minħabba l-fatt li fost ħafna affarijiet oħrajn neħejna dritt li tarbija tgħix. Għaldaqstant appella sabiex inħallu l-kelma Alla tinżel f'qalbna ħalli nneħħu l-amat minn għajnejna. Intant bid-daq tal-banda minn La Vallett taħt direzzjoni tal-assistent Sur Mast James Chappell, wieħed seta' japprezza talent tas-sopran Rosabella Bianchi u t-tenur George Summit li akkumpanjaw dan l-avveniment tant speċjali għal din is-soċjetà. Net News tkellem ukoll ma' Jonathan Grima, il-President tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallett. Fl-okkażjoni tal-ftuħ tal-festi tal-150 sena, s-Soċjetà La Vallett għadin niftħu daw il-festi tagħna. Bdejna minna l-ġimgħa korteo mill-kripta tal-Konkatedral fejn La Vallett midfun, meta minna konċertino żgħir fil-Knisja tal-Vitorja, kif ukoll wara ftaħna esibizzjoni fuq il-Gran Mastri ta' Malta fis-sede tagħna tas-soċjetà. Il-bieraħ filgħodu għamilna marċ fit-Repubblika l-Belt, aħna u l-banda mistiedna l-banda San Giuseppe ta' Insilem, u llum ma jistax jonqos li niftħu daw il-festi minn fejn twelidna minn ġol kolleġjata tal-Apostolu mis-Sinna San Pawl biex inkunu ftaħna mod ta' fidi għax aħna nemmnu fil-fidi li ġabedna l-Apostolu mis-Sinna San Pawl mas-Soċjetà La Vallett. Preżenti għal dan l-avveniment kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mas-sinjura tiegħu Anne-Marie Grech, deputati tal-Partit Nazzjonalista u kunsilliera tal-lokal fisem il-Partit Nazzjonalista.